Apparti mill-proġett dwar it-tradizzjoni orali tad-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta, illum il-ħadd 4 ta' Lulju 2021 ninsab fit-Triq San Pietru l-Arpawdex biex nintervista lil Leli Mikallef ta' 76 sena u xi irġiel oħra li se jkellmuna dwar il-logħba tal-Brilli. Kollox sew x'inhi l-logħba tal-Brilli? Ninta hawnhekk sitta tminja nkunu naqtaw it-tokwiġ l-ewwel jitfa' l-ewwel wieħed u tal-aħħar jgħidlek minn fejn titfa'. U għalfejn issejħu l-għajet il-logħba tal-Brilli? Għana dejjem hekk kienu fuq jgħidulek ma jinnaw aħna. Jiġifieri x'inhu huma l-Brilli? Il-boċċi dawn li il-boċċa jew? Il-dawk il-Brill, l-injam. L-injam. U wieħed x'jgħidulu? Brill. U tafu x'inhi l-oriġini ta' din il-logħba? Għan sejt tissa. L-oriġini jaħsbu li ġejja minn Sqallija din propja. Antika ħafna. U għalilkom xi ħadd? Tradizzjonali ġejja minn Bogħod. Is-Sirjieta kien jilagħbuha. Kien jilagħbuha l-ar, kien jilagħbuha sal-Lawren, kien jilagħbuha l-għasi ta' Taħħat. Ma takerġem. Ma baqa ħleba, u għala s-sadak bax biex l-baqa. Hawnhekk fil-għar. Ida fl-aħħar kważi, għax ma tantx baqa s-tfal. Tfal li U inti kemm ilek tilgħab allura? U jgħani nimbeta kalli 14 sena jew hekk. Għax kont tara lil. Għax konna hawnhekk kienu norqodu dejjem. Kien hawn l-oħrajn jilagħbu. U kull meta tiltaqgħu biex tilagħbu. U dak kien fil-dutu fil-festi hekk. U kemm tkunu nies għal din il-logħba u irġiel biss tkunu? Irġiel. U kemm tkunu nies? Kunu 8 oħra, 7 oħra. 10 kienu għil. Kemm tridu jiġifieri tkunu? Ilu meta kien ħafna nies kienu jilagħbu żewġ bnodi. Hemm xi limitu ta' kemm jistgħu jilagħbuha jiġifieri imma xi nies kemm trid. Mbagħad tidħol ħafna ma titfaqgħet. U x'kemm għandhom età l-irġiel jilagħbu magħkom din il-logħba? Li hawn l-iktar jgħid naħseb l-kbar. U l-iżgħar wieħed għandu hawn forsi 25 sena jew 24. Ba jilagħba. U għax jara kien jara missier. Ma tuqqax ħafna żgħar dawn wieħed hawn. Jew tnejn. U kif tiddeċiedu minn għandu jibda l-logħba li taqtaw bit-topp? Ejju naqtaw it-tok. Kif tagħmlu? dak imbagħad induru. Naqdu dawra naqtaw it-tok u jiġi l-ewwel. Tal-aħħar jgħodu jgħidlu bni jitfa'. U tista' tgħidli mela mill-bidunet wara li taqtaw bit-tok kif tintlab din il-logħba? Kif? Wara li taqtaw. Titfa' mill-mezza ngħidu aħna l-aħħar wieħed irid minn fejn Mossa bħal dik dawra jgħidu tfa' minn hemm. titfa' minn hemm. Ma kulħadd jitilgħab minn hemm. Kulħadd jiġi minn hemm. U titfa' għalihom. Bil-punti mbagħad. Għandek 24 punt. Min jagħlaq l-ewwel 24 punt. Jagħlaq il-logħba. Xejn li tibqgħu għadha mezza. Il-post minn titfa'. L-aħħar wieħed li jiġi jagħti l-posta fejn il-mezza ngħidu. U fejn tagħmlu għadin? Hawnhekk jekk waħda żaba oħra. Ngħidu waħda. Nagħmlu jew bħal bejdin hekk titfa' minn hemm. U kemm irid ikollok Brilli jiġifieri biex tirbaħ il-logħba? Puntejt ta' 24 punt. 24 punt. Itmur iżjed tmewt. U kull wieħed mela kemm jissa? Dawk skont imbagħad l-ewwel darba minni bisarfu il-tok tan-nofs saraf 18 tan-nofs. L-ewwel darba waħdu ma da. Waħdu. Kieku waħda miegħu. Ngħidu s-sekonda. Is-sekonda dik kieku waħda minn dawn. Kieku daw l-ithnejn tagħlaq għax dan din 12 u din 12 24. U daw jiġifieri Dawk imbagħad dawk it-tnejn jiswew. Ma biss kjaqa don medejn xorta tnejn. Tnejn. U għandhom xi ismijiet kull Ejju, don is-sultan. U din is-sekonda u don Ermiux.
dak tal-kantoniera kien jgħidu l-armi. Daw. Melaw? U bat kif? U dan tħuġu daqxajn biex tagħlaq daqxajn u titfaq. U titfaq hekk. Bat xintin il-logħba xintitfa' minn hemmhekk ngħidu aħna. Tarġa titfa' minn dik il-buċċa, il-buċċa ma tmissiex. Tarġa titfa' dan tajn. Ġifieri jekk dak minn hawn. Ejju, bat titfa' minn tiġej. L-ewwel darba minn hekk. Ma l-ewwel darba minn hemm, mhux mill-qrib biex tifhem. Mhux nintuhom il-qrib, jew titfa' minn hawn, jew titfa' mill-kantonija, jew dik il-messa, ngħidu mill-ħamra, mill-ħadra, jew mill-bajda. U l-ħamra minn fejn trid jew skont Le, hekk tittaqgħu mbagħad hekk, dejjem hekk. Ma l-ewwel darba minn fejn trid jew bil-forsi mill-ħamra. Il-ħamra l-ewwel darba nejn nitaw. Nejn jgħidlek. Min jgħid? Min jiġi l-aħħar. Warrejt jgħidlek hu. Jgħidlek hu. Warrejt. Tuk aħna daqlaq naqtaw it-tuk. Taqtaw it-tok u min jiġi l-aħħar jgħidlek ibda mill-ħamra. Jew minn hemm, jew minn noqgħdu ħafna minn hawn. U għalfejn tgħidu la messa. Ma tafx għalfejn. Massa, mhux hekk massa ngħidu l-ewwel, ma kienu ngħidu la messa.